Malta se tirċievi 4 miljun euro biex tipprovdi assistenza ta' ikel lil dawk l-iktar fil-bżonn f'pajjiżna. Dawn il-fondi se jiġu mill-Fond Ewropew għall-għajnuna lil dawk l-iktar fil-bżonn għal perjodu bejn is-sena 2014 u 2020. Dan ġie kkonfermat wara li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-pjan ta' Malta biex bekk l-4 miljun euro se jingħaqdu ma' 600,000 euro f'fondi nazzjonali dedikati għal dan il-għan. Il-Kummissarju Ewropew Marianne Thyssen qalet li dan il-programm se joffri għajnuna tant meħtieġa minn dawk fil-bżonn u li tinsab konfidenti li dan il-programm se jgħin lil Malta tersaq lejn lan li sal-2020 jinħarġu iktar minn 6,500 persuna mill-faqar. Dan il-fond se joffri pakketti bl-ikel lil persuni bl-inqas mezzi, bħal dawk f'assistenza soċjali, b'żewġ titfal u bidħul inqas minn paga minima jew pensjoni mhux kontributorja baxxa. Ikel li se jitqassam 3 darbit fis-sena minn organizzazzjonijiet magħżula b'sejħa pubblika u li xogħolhom se jkun jinkludi miżuri ta' inklużjoni soċjali bħal informazzjoni dwar dieta bilanċjata, ix-xogħol u l-ġestjoni tal-flus. Dan il-Fond Ewropew tnieda f'Jannar 2014 u li jfisser 3.8 biljun euro f'perjodu ta' 7 snin. L-għana ħari tiegħu hu li sal-2020 il-persuni f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali fl-Ewropa jonqsu b'20 miljun.